Għas-seba' darba fi 3 snin tħabbar roħs fil-prezzijiet tal-mediċini. Tħabbar li se jkunu qed jorħsu 18 il-mediċina fost oħrajn dawk li jingħataw f'każi ta' pressjoni għolja, ekżema, ħruq fl-istonku u biex iraqqu d-demm fost oħrajn. Id-dettalji jingħataw f'konferenza indirizzata mis-Segretarju Permanenti għall-Ministeru għad-Dialogu Soċjali u Affarijiet tal-Konsumaturi Joseph Camilleri, iċ-Chairman tal-Awtorità għall-Konsumatur Marcel Pizzuto u Chairman tal-Awtorità għall-Mediċina Anthony Seracino Nglott. Ir-roħs fi 18 il-mediċina jvarja bejn 3% u 47% li jfisser li mediċini bħal Plevix li tingħata biex jitraqqa id-demm raħset bi kważi n-nofs. Mhux biss lejliet il-jum iddedikat lid-drittijiet tal-konsumatur tħabbar ukoll li fuq l-iskaffa tal-ispiżjar se jkun hemm 25 mediċina ġenerika ġdida, mediċini li jkollhom l-istess effett tal-mediċina oriġinali bid-differenza tkun fil-prezz. Dan ifisser li klijent se jkollu għażla akbar fejn ħafna drabi jkun hemm prezzijiet orħos ħafna. Il-25 mediċina ġenerika ġdida jingħaqdu ma' 16 il-mediċina ġenerika oħra li kienu mnedija fis-suq lokali f'dawn l-aħħar 6 xhur. Il-Ministru Elena Dalli spjegat kif ir-roħs fil-mediċini u s-suċċess miksuba f'dan il-qasam huwa riżultat ta' proċess ta' konsultazzjoni m'entitajiet involuti. Dan għamilnieh u nkomplu nagħmluh bi proċess ta' dialogu mal-stakeholders u qegħdin naraw magħhom illi dawn il-prezzijiet kemm jista' ikunu li jistgħu jilħquhom in-nies u anke rridu naraw l-aċċessibilità wkoll billi naraw illi ma jkunx hemm mediċini out of stock.